l-inkub missir u importanti għalija u nittama li dejjem inkun hemm għat-tfal tiegħi. Il-familja, fejn l-aktar li tat hija l-imħabba. It-triq lejn l-ugwaljanza għall-persuni LGBTI hija twila u hemm dawk li kontribwixxew biex jaraw dan il-bidliet u llum m'għandhomx magħna. Inqad magħna. Kun mur bl-istorja li qed isseħħ u semma leħnek. Il-familja, fejn l-aktar li tat hija l-imħabba. Dak li jixtiequ għandhom żonn it-tfal hija dar fejn ħossuhom maħbuba. U l-imħabba hija xi ħaġa li l-kol nistgħu nipprovdu. Il-familja, fejn l-imħabba hija l-iktar ħaġa li tgħod. L-2014 kienet sena storika għad-drittijiet LGBTI. Li koppji tal-istess sess issa jistgħu jwedu li jħobbu u jgħożu lil xulxin u jkollhom dan l-impenn rikonoxxut hija okkażjoni ta' ferħ. Il-familja, fejn l-aktar bitot hija l-imħabba.